L-istudenti fl-Università ta' Malta qed jaħabtu wiċċhom ma' kriżi akademika u ta' saħħa mentali. Sostnit dan laqda studenteska SDM fejn insistiet li dan kollu huwa konsegwenza ta' sigħat twal ta' xogħol fronati miż-żieda fl-kwalità tal-ħajja, sempliċement biex wieħed jaffordja l-bażiku. Għaldaqstant l-SDM ippubblikaw policy paper li sabet li 78% tal-istudenti qed jaħdmu u li 92% minnhom qed jisħu li qed jagħmlu dan sabiex jaffordjaw għejxin bażiku. 66% tal-istudenti qalu li biex jibbilanċjaw bejn l-istudju u x-xogħol qed ipoġġu piż kbir fuq is-saħħa mentali tagħhom, u 61% minnhom stqarrew li sofrew minn burnout. Apparti minn hekk ċifri inkwetanti wrew li 27% minnhom m'għandhomx idea ta' drittijiet tagħhom fuq il-post tax-xogħol u ammettew li sofrew abbuż fuq il-post tax-xogħol tagħhom. 55% spjegaw li kellhom jitilfu l-lectures biex ilaħqu max-xogħol, 58% jsostnu li r-riżultati akademiċi tagħhom qed isofru bil-kbir. Għaldaqstant il-President tal-SDM Nedved Refalo sostna li din mhux biss kwistjoni ta' studenti imma wkoll falliment nazzjonali, figuri li jixdu dawl fuq is-sitwazzjoni fis-sistema edukattiva preżenti. L-SDM spjegaw li l-politika soċjoekonomika m'għadix qed taqbel mal-bżonnijiet tar-realtajiet tal-lum. Għaldaqstant l-SDM qed jipproponu li jiġu eliminati internships bla ħlas, jiġu introdotti timetables flessibbli li jaqdu l-ħtiġijiet tal-istudenti, l-introduzzjoni ta' stipendji supplementari u sosten għas-saħħa mentali.